Il-Gvern ħabbar żieda ta' 100 euro fu Children's Allowance Minima u Children's Allowance ta' Familje Paga Minima ser tiżdied 177 euro fil-sena għal kull wild. Fil-waqt li ser jinfetħu aktar child care centers, il-Gvern ħabbar tnaqqis sa' massimu ta' 1300 euro mitħul tax-xabli għal ġenituri li jibatu lil uliedhom fi child care centers. Tneħħiet il-bolla fuq trasferment ta' proprjetà f'każ ta' wirt minn ġenituri għal uliet. Fl-istess waqt, tneħħa l-limitu ta' 10 snin fil-każ ta' tfal bi bżonnijiet speċjali. Il-limitu li fuq il-first-time buyers iħallsu 3.5% bolla tela sa' 1500 euro. Il-Gvern naqqas ir-rata ta' reġistrazzjoni fuq karozzi ta' tip Euro 5 sa' massimu ta' 30%. Fl-istess waqt li żieda b'medja 10% fuq karozzi ta' tip Euro 4. Il-Gvern ħabbar estensjoni tal-pensjoni tal-wens għal persuni li ma jikkwalifikawx għal din il-pensjoni minħabba it-test tal-mezzi. Il-Gvern daħal stipendju għal dawk iż-żgħażagħ li jkollhom sa 25 sena jew sa 3 snin wara li jgradwaw u jiddeċiedu li jagħmlu sena jaħdmu b'mod volontarju barra l-pajjiż. Fil-qasam ta' negozju, il-Gvern ħabbar skemi biex żgħażagħ jidħlu fin-negozju permezz ta' Youth Entrepreneurship Act. L-iskema MicroInvest ġi testiża għal sentejn oħra u m'eliġibbli għalija negozji li ma jħadmux aktar minn 30 persuna. Minnaħ l-oħra l-iskema B-Start ser toffri deduzzjoni mit-taxxa sa massimu ta' 30,000 euro għall-investiment fil-kapital tal-intrapriżi. L-iskema Active ser tifoka fuq dawk iż-żgħażagħ li huma qiegħda u qed jirreġistraw għax-xogħol. Fit-turizmu, il-Gvern qed iżid il-fondi allokati għall-Awtorità Maltija ta' Turizmu għal 37 miljun euro. Fil-waqt li dawk li se jqattaw lejn f'Għawdex se jħassu daqs l-awċina għall-biljett tal-vapur u dan biex issir aktar promozzjoni ta' Għawdex fix-xhur tax-xitwa.